Bejn Lulju u Settembru 2016 pajjiżna irreġistra l-inqas deficit fit-tielet kwart tas-sena minn mindu bdiet tinġabar l-istatistika. Figuri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika skont il-kejl tal-finanzi pubbliċi tal-Eurostat juru li bejn Lulju u Settembru tas-sena li għaddiet il-Gvern kellu deficit ta' €2 miljun biss. Fl-istess perjodu s-sena ta' qabel dan kien €20 miljun u fl-aħħar tal-amministrazzjoni preċedenti €50 miljun. Tnaqqis fid-deficit li seħħ għax id-dħul tal-Gvern ogħla b'7.5% u minkejja it-tnaqqis ripetut fit-taxxa ta' dħul li sarfet f'għexieren ta' miljuni f'idejn il-Maltin, f'dan il-perjodu il-Gvern kellu dħul ta' €324 miljun f'taxxi ta' dħul. Żieda ta' €108 miljun fuq l-istess perjodu fl-aħħar sena tal-amministrazzjoni ta' qabel. Figura li tirrifletti l-andament ekonomiku qawwi ta' pajjiżna fl-aħħar snin. B'kollox fl-ewwel 3 kwarti tal-2016 l-ispiża tal-Gvern naqset b'24 miljun meta mqabbel ma' sena qabel. B'kuntrast fl-istess perjodu fl-aħħar sena tal-Gvern preċedenti kien hemm żieda fl-ispiża ta' iktar minn €170 miljun. Stqarrija tal-Gvern tinnota li quddiem il-galbu tal-Gvern preżenti, l-aġenziji tar-ratings qed ibassru li sa tmiem il-leġislatura din l-amministrazzjoni se tkun ġabet fix-xejn iż-żieda fil-piż finanzjarju ta' djun li wettqu t-tliet amministrazzjonijiet ta' qabel. Ir-riżultati fiskali jsaħħu d-determinazzjoni tal-Gvern li ma jħaddanx politika ta' awsterità u li jkompli jaħdem favur klima ta' investiment pubbliku u ottimiżmu fost il-familji u n-negozji. Din l-aġenda progressiva, it-temm l-istqarrija, il-ġid jasal għand kulħadd.